Permezz ta' flotta ta' 150 karozza elettrika, kumpanija Iżraeljana tal-kiri tal-karozzi bdiet topera f'Malta dan sabiex tagħti servizz ta' car sharing lill-abbonati tagħha. Dan il-proġett b'investiment privat ta' 8 miljun euro ser jara l-flotta tiżdied għal 150 karozza oħra sa tmiem is-sena d-dieħla. L-abbonati tal-kumpanija GoTo ser ikunu jistgħu jipparkjaw il-karozza f'wieħed minn 450 parkeġġ li ġew allokati apposta għalihom f'40 lokalità strateġika fl-Ibliet u fl-Irħula f'Malta u Għawdex. Is-sistema qed titħaddem permezz ta' applikazzjoni fuq it-telefon ċellulari. Permezz tagħha, is-sewwieq ser ikun jista' jara li ma' karozzi hemm qrib tiegħu u wara li jirriserva għandu kwarta ċansa biex imur u jibda juża. Dan b'abbonament ta' 7 euro fix-xahar u 28 ċenteżmu kull minuta. Mawa News, il-kap eżekuttiv tal-kumpanija GoTo Malta, Leran Golan, għalli sissa kienu diġà 1000 ruħ illi reġistraw għalija u bejnietom għamlu 1000 vjaġġ. Great alternative for anyone who wants to control the cost of transportation and to have another alternative rather than just owning a vehicle. Il-Ministru ta' Trasporti Ian Burge li kien preżenti għat-tnedija uffiċjali tas-servizz qal illi dan il-proġett ser iwassal sabiex ikun hawn mal-450 post fejn is-sewwieqa ser ikunu jistgħu jiċċarġjaw karozza elettrika. Għall il-mira tal-Gvernija li sa sentejn oħra ikun hawn 5000 karozza jaħdmu bl-elettriku. Il-Gvern diġà l-ikbar inizjattivi li għadħa Gvern fl-Unjoni Ewropea, jiġifieri aħna għamilna zero registration tax, jiġifieri meta inti tixtri vettura taħdem bl-elettriku, inti ma tħallax ċenteżmu wieħed fuq taxxa ta' reġistrazzjoni. Meta nafu li l-maġġor parti assoluta tal-ispejjeż illi n-nies ovvjament dejjem tħambaq fuqhom hija r-registration tax illi allura f'dan il-każ huwa zero. Il-Ministru Burge qal li s-servizz għandu jservisa biex iħeġġeġ lin-nies biex inaqsu l-użu tal-karozza minflok jixtru waħda ġdida jew it-tieni karozza.